il-poetessa qed tirrakkonta il-fraġilità interna tagħha. Doreen Micallef, dal-ġran twal minajrek, Philip. Hemm stella żgħira mċajpra u biċċa qamar isfar. Il-karozza wara l-bieb fejn int moħbi fis-silenzju. Għaddew id-disa snin u l-kurċifiss baqa' stirat fuq il-ħajt. Bla tweġiba. Il-lejl għandhom kullana kull stallett li qlajt ġo qalbi. Il-lejla qamar ġdid u suppost id-demm jieqaf iqattar. Nimxi miegħek fuq it-trab u fuq il-ġebel flimkien mal-oħrajn morna bħal mos għall-kongregazzjoni fl-estażi taċ-ċwieġ. Tlajt immiss is-sema għax kelli lilek fuq il-lamin. I'll be coming home. Wait for me. Int il-ħalli l-kwiet tisraq bil-mod il-ġawars verġinati li noqgħod indom jien taħt is-siġar taż-żebbuġ. Għaddew id-disa snin u l-lejla jitla' l-qamar. L-ewwel qamar ġdid u l-ewwel minutieri, l-ewwel ċelloli differenti, kometi ġodda. F'dal-baħħ jistenna l-bidu, u f'dax-xej jistenna t-tmim, u f'dal-vojt jistenna lilek. F'din il-poezija, Doreen Micallef titkellem dwar ix-xenqa l-imħabba. U allura għandna diġà l-ikonografija tipika tal-tip ta' poeziji dwar il-mħabba, l-istilla, il-qamar. Imman wkoll il-kurċifiss, għandna wkoll iċ-ċwieċ, għandna wkoll il-mos, għandna wkoll il-ħabi. Għandna xewqa għall-imħabba, xewqa għall-relazzjoni sentimentali li bħalli kieku tibqa' biss xewqa jew aħjar xenqa. Għax hemm passjoni kbira kemm fil-ħiel tal-imħabba u kemm fir-rabja li hemm illi din ir-relazzjoni sentimentali ma seħħx jew ma tkomplix, ma nafux eżattament id-dettalji ħanajtek reali ta' din is-sitwazzjoni, imma nafu illi il-poetessa qed tirrakkonta il-fraġilità interna tagħha. Il-momenti ta' djufija li fihom jitħoss illi dak li tixtieq mhux qed iseħħ. Il-poezija hija indirizzata direttament lil xi ħadd li jismu Philip, li aktarx huwa dak li Doreen Micallef tgħidilna li żżewġet fl-1993, tliet snin qabel ma pubblikat din il-poezija, u allura bdiet iġib kunjomu meta tiffirma isimha Doreen Micallef Kritjan. Sa ċertu punt tikxef ċerti dettalji autobiografiċi dwar ħajjita u sa ċertu punt tostorhom għax fil-waqt li tagħtina ħiel ma tagħtinix l-informazzjoni kollha. Imma il-funzjoni tal-poezija mhijiex illi tikxef il-ħajja personali ta' min qed tikteb. Funzjoni tal-poezija hija li ġenna inħossu dawk is-sentimenti illi tkun qed titkellem fuqhom il-poezija. Iktar milli turina il-poezija trid illi ġenna lilna wkoll inħossu dik ir-rabja, dak is-sentiment ta' diżappunt, dik ix-xewqa għall-imħabba li tant titkellem fuqha Doreen Micallef.